Il-Chairperson tal-Kunsill Fiskali Konsultattiv l-MFAC Moira Catania nnotat b'mod pożittiv il-mużuri ta' appoġġ fiskali li ħal-Gvern ta' Malta biex tinżamm l-istabbilità fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-ikel quddiem l-isfidi għall-ekonomija globali li ħolqot l-invażjoni Russa tal-Ukrajina, sfidi li waslu għal żieda fil-pressjonijiet inflazzjonarji madwar id-dinja. Hija rimarkat li dawn il-miżuri tal-Gvern ikkontribwixxew għal rata ta' tkabbir b'saħħitha reġistrata mill-ekonomija Maltija li hija ogħla sew mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Dwar l-isfidi għas-snin li ġejjin, Moira Catania qalet li Malta trid tkun ippreparata għal meta regoli fiskali jerġgħu jidħlu fis-seħħ li huwa ppjanat li jseħħ is-sena d-dieħla. Barra minn hekk meta żminijiet ekonomiċi jippermettu, Malta trid tibni mill-ġdid l-ispazju fiskali li kien disponibbli qabel il-pandemija. B'hekk tkun tista' tiġġieled ix-xokkijiet negattivi fil-futur u ttejjeb ir-reżiljenza tal-ekonomija Maltija filwaqt li tiżgura s-sostenibilità fit-tul tal-finanzi pubbliċi. Fl-aħħar nett, il-kompetittività internazzjonali ta' Malta għandha tiġi issalvagwardjata u jkomplu jiġu implementati riformi biex jiġi żgurat li l-ekonomija tkun ippreparata b'mod adekwat biex tiffaċċja l-isfidi fit-tul assoċjati mat-tibdil fil-klima u tranzizzjoni diġitali.